19 ta' Marzu, il-festa ta' San Ġużepp, festa li ġġib magħha diversi tradizzjonijiet inkluż fejn jidħol l-ikel. Ħafna nies jabbinaw din il-festa maż-żeppoli u l-isfineġ ta' San Ġużepp, tip ta' ġina moqlija fiż-żejt u mimlija bl-irkotta ħelwa li tinżel tajjeb kemm maż-żgħar kif ukoll mal-kbar. Net News żar żewġ kumpaniji rinomati mal-produzzjoni ta' ħelu u diżerti fejn rajna ftit metodi differenti ta' kif isiru ż-żeppoli. Dan hekk kif hawn diversi metodi ta' kif wieħed jimla dawn il-ħelu. Hawn min jimlihom bl-irkotta ħelwa mħalta bil-biċċiet ta' ċikkulata u konfettura filwaqt li jiksihom bl-għasel u l-lews kif ukoll hawn min jimlihom bl-irkotta ħelwa biss u jiksihom bl-icing sugar sabiex tiżdied it-toma ħelwa. Tkellimna ma' Sebastian De Bono u Vince Safret fejn staqsejnihom x'inhuma l-preparamenti għall-produzzjoni ta' dan il-ħelu. Bħala taħlita ġifieri nibda jaqesu minn xi sija qabel. Bit-qiegħ, bir-ross, bit-sokkor, bil-ħlewwa, vanilla, butir, ħalib, naġinhom u ħmira u nħalli nqattagħhom, nħalliha toqgħod, jitla' naqra, nilħaq ikoll iż-żejt, qed itektek bil-mod u naqbad naqli bil-mod għal ftit. Jiġifieri isek biex tagħmilhom pereżempju biex għamilna daw kollha isek tieħu satej u nofs. Nibdew il-preparamenti tagħhom qisu minn nofs frar biex nibdew nippreparaw ix-choux pastry ħalli kemm jista' jkun sakemm niġu għal dawn l-10 ijiem inkun nistgħu nlaħqu mad-domanda tagħha. Ovvjament ix-choux pastry nippreparawha billi ikun hemm taħlita ta' butir flimkien ma' ilma dqiq u bajt u mbagħad tiġi moqlija bħala sfinġa biex imbagħad nippreservawha ħalli nkunu nistgħu fil-dawla xartijiem dejjem inġibu fil-ħwienet tagħna u nimlew dak il-ħin friski għall-konsumatur. Huma saħqu li jipproduċu eluf ta' żeppoli kull sena u dan għaliex id-domanda għalihom ta' kull sena tissaħħaħ. Dis-sena bdejthom anke daqsxejn aktar minn qabel għax ikun hawn domanda lihom huma. Bdejthom dis-sena bdejthom minn xi 3 ġimgħat qabel. Hija tradizzjoni li baqgħet tiġi kkulturata ġifieri minn ġenerazzjoni għall-oħra. Infatti Malta bħalissa daw żminijiet kull minnu fil-catering xogħol ikun iffukat fuq iż-żeppoli. Xerona De Bono, Net News.